Il-ġimgħa filgħodu komplet il-kumpilazzjoni tal-provi fil-każ kontra Ebner Aquilina li jinsab akkużat bil-qtil ta' Paulina Dembska fejn l-qorti ddeċidiet li tpoġġi l-Aquilina taħt qatt ta' akkuża wara li qalet li hemm biżżejjed provi huwa jinsab akkużat li stupra l-vittma waqt dan l-attak brutali li seħħ fl-ewwel weekend tas-sena. F'din is-seduta saret magħrufa stqarrija li ħarġet permezz ta' filmat miġbud minn bodycam tal-pulizija fejn Aquilina ammetta li qatel u stupra lil Pollakka u li x-xitan għallu biex joqtol aktar persuni. Aquilina ma setax ikun preżenti fl-awla kif jinsab f'Monte Carmeli f'ward għalih waħdu bil-maġistrat tortna lit-tabib Hector Kutajjar, il-psikjatra li bat l-email il-prosekuzzjoni dwar il-kundizzjoni ta' Aquilina biex jiddikjara l-akkużat ma kienx f'qada li attendi għal din is-seduta. Fl-aħħar seduta l-qorti semat li l-tim ta' psikjatri appuntati minna li qalu li Aquilina ma kienx fi stat li jiexet u kien instab li qiegħed fi stat psikotiku meta qatel l-tfajla ta' 29 sena. Fix-xhieda tiegħu l-ispettur Wayne Camilleri qal li meta l-pulizija kellmu l-Aquilina huwa qal li din kienet xi ħaġa ta' darba għalkemm kompla jgħid ukoll li huwa wettaq biss 33% mill-pjan tiegħu. Din l-istqarrija imqabdet permezz tal-bodycam. Mistoqsi x'inhu il-pjan tiegħu Aquilina kien qal il-pulizija illi xitan kien taħ pjan li kellu jwettaq u f'punt minnhom saħansitra qal li kien ix-xitan stess li ordnalu jistupra. Mistoqsi jekk l-akkużat kienx mistoqsi jekk kienx jiddispjaċih għal dak li għamel, l-ispettur qal li żagħżugħ ma rridx jgħid jekk kienx qiegħed jiddispjaċih. Is-seduta ġiet aġġornata għat-2 ta' Settembru li ġej.